ħanajlek jien Quarantin flimkien Ejjellaw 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 ħanajlek jien Quarantin flimkien Yo, ejjellaw ħalli namlu l-kwarantina Qabel il-korona tidħol ġo fina Il-korona ġabet rabbil kbir Iva kun ġerk li tatti ħalqek hi Li ma tistax inti ma tatix kazz Għax tal-korona inti ssir il-popat Mela kun naf li mus semmi switchi Kull 10 minuti jien naħsel idi Jien korona free nħuħsib saħti U jekk int ma tatix kazz saq il-bot minni Ejjellaw ħanajlek jien Quarantin flimkien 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 Kull jum jien għala kaġdid Imma daqt jgħaddi kollox buċ-il-ġid Gżira ta' Malta rridu nieħdu ħsieba Li ma nistawx aħna ninġu għalla bibna ek Aħna korona rridu najdula Ċaw bye bye aħna rridu indabrula Virus bħal dan jista' jitfana ħafna lura Imma l-ċirtana Iva huwa nofs il-kura Iva smajt sew, Iva smajt sew Ejja nieħdu ħsieb qabel kull imkien nimlew Ejjellaw ħanajlek jien Quarantin flimkien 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 Yo, ejjellaw ħalli namlu l-kwarantina Qabel il-korona tidħol ġo fina Il-korona ġabet rabbil kbir Iva kun ġerk li tatti ħalqek hi Li ma tistax inti ma tatix kazz Għax tal-korona inti ssir il-popat Mela kun naf li mus semmi switchi Kull 10 minuti jien naħsel idi Jien korona free nħuħsib saħti U jekk int ma tatix kazz saq il-bot minni Ejjellaw ħanajlek jien Quarantin flimkien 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 Kull jum jien għala kaġdid Imma daqt jgħaddi kollox buċ-il-ġid Gżira ta' Malta rridu nieħdu ħsieba Li ma nistawx aħna ninġu għalla bibna ek Aħna korona rridu najdula Ċaw bye bye aħna rridu indabrula Virus bħal dan jista' jitfana ħafna lura Imma l-ċirtana Iva huwa nofs il-kura Iva smajt sew, Iva smajt sew Ejja nieħdu ħsieb qabel kull imkien nimlew Ejjellaw ħanajlek jien Quarantin flimkien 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 Ejjellaw ħanajlek jien
kwarantina Qabel il-korona tidħol ġo fina Il-korona ġabet trabbil kbir Iva kun ġerk li tatti ħalqek ħif Xanna ħbib tagħna kif intom nisperaw li tinsabu tajbin għalġejna hawnhekk fil-kamra Taf li tas-sodda. anka jekk sirt niddejja immissek. Għala. Naf, kollok mikrobija u int kważi. Għax inti meta tasal sa. Dina jew fuq wara talon misna nagħmlu għajn u. Mela, sabi inti twassal ġismiet. Ndormija. Mela, senjuri nilqawkom għal Antivirus, il-programm illi kull jum qiegħed jitwassal ilkom kienet hekk ideja speċjali għal dan iż-żmien naqra stramp illi waqa' fuq Malta fuq id-dinja kollha. Imma aħna għal din is-sija nippruvaw inżommukom ferħanin. Minn hawnhekk mal-ewwel nixtieq nirringrazzja lill-sponsors tagħna li huma l-Enemed li jwassal din ix-xandira fid-djar tagħkom il-Go u anke grazzi lis-Sur Alosio illi grazzi għalih ukoll qegħdin naslu magħkom. Tajjeb? Ekku, ullum ser nitkellmu dwar dawk in-nies, sinjuri, illi irridu jmorru għax-xogħol jew għax baqgħu għaddejjin bid-dinja kif kienet, jew inkella jmorru għax-xogħol Minħabba biex fija. nies oħrajn jibqgħu hemmhekk id-dar. U Sa fik. nitkellmu fuqha. U fikom ħajkolkom tibqgħu ikollhom joħorġu għax-xogħol dawn. Fil-fatt dan jien għamil daqsxejn ta' poeżija provajt nixbor in-nies li ftakart. Ma jfissirx li huma kollha, ġifieri żgur ħalli xi barra, imma irnexxieli nixbor dawn. Fil-ħsieb qegħdin hemm. Naqra mużiketta tal-poeżiji. Ta' supermarkets żgur għaddejjin. Għaliex in-nies dejjem ġejjin. U l-ispiżjara bil-mediċini. Sanitizer hi jekk jogħġbok tini. Tal-convenience u li jiġbor l-iskart. Hello. U li jiġbor l-iskart. It-tobba u n-nurses ġunof sil-mart. Fost l-oħra. Tal-petrol irrid jibqa' għaddej anke tal-bank għax nispiċċaw xejn. Tal-posta u tax-shipping żdied ix-xogħol. Il-vezz u tal-pezz tagħhom ukoll. Il-bdiewa u s-sajjieda kemm jistinkaw sabiex il-prodotti aħna nikkonsmaw. L-NGOs li jaħdmu bla qiegħda. Tal-hardware store, iż-żeba, kemm qiegħda? U l-fabbriki tal-ikel li proċessat u dawk li bit-trasport iwasslu lil kulħadd. Tal-power station u tal-ilma daw ma jiqfux. Hemmx korona u ma hemmux. Daħad xi żbar żgħir naħseb. Dunkar ma kienx jagħmilha. Kompli fi. Il-ġurnalisti kull minn xogħlu u l-informazzjoni dawn kollha jħassra suġġetti għal xi infezzjoni. U allura aħna li qegħdin id-dar għal dawn in-nies ċabċipa mill-kbar! Ovvjament. Ma stajċ indaħħal lil kulħadd, Ma stajċ, assolutament ma stajċ. U fil-fatt, tellajna post fuq il-Facebook pages ta' Danusan u anka. U hemm balla eżempju sales, żgur in-nies li jaħdmu fuq sales barra la dom ibijaw, in-nies li jaħdmu fuq retail. Eżempju dak anka li jaħdmu jinnaf fil-polikliniċi, dawk li ma jaħdmux. Security, eżempju, jaħdmu eżempju Mater Dei imma fin-naħa klerikali. Għandna jekk tidħlu fuq il-post li għandna bħalissa hemm 299 kumment kulħadd tisemmi lil xi ħadd li jaħdem. Factory workers and then shop sales, salesmen, construction, l-isħabi kollu li jaħdmu fil-media, l-emergency ambulance, ambulance drivers, bankiera, posta employees, għax bastunna l-posta, delivery people, insomma, u ħafna. Għaw 299 kumment differenti, grazzi mill-qalb tal-li minħabba fikom, u nislaħmu l-power station, san. Li minħabba fikom il-ħajja tana tibqa d-dejja, san. Mela, jekk għankom xi kummenti, kontenut, ibatunna fuq WhatsApp 9979799, jew inkella tistgħu tibatunna anke email fuq info@danusan.com. U ball-ewwel inħajjarkom biex tidħlu fuq iż-Zoom. Jekk tmorru fuq il-link fejn qed jidher il-programm
fuq il-naħata fuq fid-description ikun hemm link. Għafsuq u tinaqdu magħna mid-dar tagħkom. Tajjeb, bħal ma għamlu dawn il-pupi li għaw magħna. Kif intom ħbib Ara Lorraine xtefa mitfuqa. Lorraine, kif tinsab? Okay. Waħdek qiegħda fis-sudda Lorraine. Ejwa hija. Hemm waħla qiegħda hemm. Inti x'inhu xogħolok Lor jew Taħla. x'inhu? X'inhi għax ma stax? Taħla. Hemm kaħla, X'inhu xogħolok? X'taħdem? Jiena l-lessi. LSI ma bħalissa dar. Grounded grounded. Għandek xi ħadd li tixtieq issemmi li jaqgħdu għaddej bix-xogħol forsi jiġi minnek jew hekk. Hemm ħafna ħallejt il-compose dal-għodu. U ejwa issa qedaw tina xi waħdejja. Hemm il-pulizija għadhom għaddejjin. Ekku, proset. Kif tħossok li għandek il-dan u san miegħek fis-sodda? Illum l-ewwel darba li narakom. Qed tieħu gost? Jgħal mix-xejn. Grazzi Lorraine! Mela ħara minn għandna. Kenit Camilleri. Ken. Għambjut jawħ, mux bil-pjaċir. Alright. Kif inti, Ken? Tal-ene Malta. Lena Malta mux bil-fors knitel u aħna ma tamlux il-program. Għalfejn il-illa, għalfejn il-illa. Najdlek u jien, tal. Issa jiena. Fjuzda. Mux tal-iswitch u ma tittej. Issa jiena ma'kom qiegħed. Ma'kom qiegħed. Nixtieq tagħmel dawk il-wires tal-gallerija ma tagħmel. Daftijem law taħtek il-ċans biex taħdem kol. Nistaw ma għodux indalu l-affarijiet personali għaw ħankelmu naqra il-xez, ma nistawx ma nkelmu. Xez! Inċinu xolok. Xez! Xinu xolok, xez? Kif indaw? Xej? Xef, għallajt, Xef, għadek għaddej? Le, waqafna l-airport jien qiegħed. L-airport, għax misqot il-sajra n-nies li ma jiġux, mhux hekk, ma jitilqux. Imma Għallu għallu. X'inhu l-ispeċjalità tiegħek? Jien fil-ħut nispeċjalista. Ħut tara kemm titfalhom herbs, Illum kombinazzjoni, kont nitkellem ma' sajjiet u koll naqslhom ħafna x-xogħol għax jien sibt ħafna, kullimkien. Tal-catering ħafna. Ekku. U anka l-bdiewa jonqosolhom ħafna il-hotels li jixtru sa nħarru nara fejn. Valentino Camilleri, buongiorno, buonasera, kif inti? Kif in? Inti għandek xi ħadd li taf li għadu għaddej bix-xogħol? Min? Il-boyfriend Tommy. X'jaħdem? X'jagħmel? Taxi driver. Bħat-trasport semmejnihom. Importanti, Dorin, ngħidlu hello il-Dorin? Dorin ukoll sa fejn. Dorin weħlet. Weħlet. Dejjem bil-blu. Bradley. Tal-aħħar nkomplu, Bradley. Il-Bradley kakija. Bradley kakija. Zomma, qed jipprova jidħol imma ma jista'. Emma Bradley, all right? Hello. All right, ent? Hello. Min taf li Min taf li għadu għaddej bix-xogħol. Ejwa. Hello. Ftemna. Ciao Bradley, nitkellmu Tart, all right? Bqawma qegħdin bid-delay. Jista' jkun. Mela, nixtieq ngħidilkom li apparti aħna tul il-ġurnata fuq il-Facebook page Noli li ġiet kreata propju għal dan iż-żminijiet minnu barra, minnu ġewwa, suppost hemm ħafna nies, mhux hekk, minnu ġewwa, hemm ħafna nies ġewwa, qed ntukom daqsxejn content mal-ġurnata kollha. Fosthom hemm filmati u clips li jinżlu tajjeb mal-familja kollha u anke mat-tfal. Ekku, sinjuri, Noli ġi kreat permess ta' idea ta' l-enemet illi kif tafu bħalissa iż-żminu li hu ġifieri ma tantxaw xi inkam diħel minn kullim kienu jaffettwa l-kulħadd imma l-enemet għażlu illi b'xi mod jissapportjaw dawn l-inizjattivi biex kemm jista' jkun jagħtu lura lin-nies dak li jkunu gwadanjaw fuq snin l-oħrajn ukoll tajjeb jagħtu lura daqsxejn ta' gossu minn hawn. Grazzi ħafna u nħajru kumpanija oħra biex jagħmlu bħalhom tajjeb. Mela minn hawnhekk nirringrazzjaw ukoll lil kull min qed jgħinda l-proġett fosthom lil Go u lil Rejfil Alozio u jekk tixtuqu tingħaqdu wkoll ikkuntattjawna. Il-ħaq. ċara. Qed issemmi l-Go.
Jasra, il-lejla, hemm dak rid naraħ. Xiex. The Good Doctor, season 3, iktar jien. Imma żomm naqra. Ta' fuq Ghost Stars hija. Eħe. Mela lura m'għandekx inkwiet. Għalix. Għax dawk għalkemm jiġu l-lonċjati imnedija f'ċertu ħinijiet. Eh. U mbagħad on demand tista' tarhom x'in trid ġbin, x'in trid. Mhux hekk. Ġifi tista' tmur u taqbad u taraħ kif l-estim il-programm tagħna. Tajjeb! Tajjeb, mela, mistidna tal-lum, sinjuri, ħajkonna l-Onorevoli Byron Camilleri, il-Ministru tal-Intern, li flimkien miegħu nitkellmu għax anka u għadu għaddej. Ħan nitkellmu wkoll ma' xi ħaddiema tal-protezzjoni ċivili u mal-kbir ukoll. Mela. U finalment illum Boys Night għandna xirġiel biss. Ħan naqdu ma' xef Dario illi da bħal xez waqaflu xogħlu bħala xef, iżda ma waqafxem. Għax iddeċida li b'xi mod jew ieħor jimprovizza din il-kċina biex ikun jista' jgħinħat ieħor. Missa nitskopru. Illum ħammorru fil-kċina ta' Dario. Għadu miegħu hemm? Ejwa. U sinjuri minn hawn u ftit sekondi ora jibdew l-Antivirus News. U sinjuri inkwiet kbir fit-toro. Għaliex? Jekk inti b'xi mod ieħor ikollok toħroġ u tinżel ta' lej xi ħadd eżempju fuq l-istess bankina. J Lake. Kulħadd jibda jippanikja. Allura aħjar nagħmlu eżattament Issa ma kunx taf il-fejħamur. Allura aħjar kulħadd nagħmlu bħal meta nagħmlu kif insuqu l-karozza san. Kulħadd fuq ix-xelluk. Ħalli inti fuq il-bidħat mela jekk xi ħadd ġej kontri jaqbad it-triq inta fuq ix-xelluk u jaf li jrid imur fuq ix-xelluk. Jiġi il-kontra tiegħek, qed tifhem? Sewwa. Mela minn hawnhekk ħanibdew kampanja imxi fuq ix-xelluk. U meta tgħaddi minn fejn dak li jkun tagħmel eyes left. Eyes left. Hopp. Għax hekk Li kemm jista' jkun. Tifhem? Ukoll ħabba is-social distancing qed taffettwa l-kulħadd modi differenti. Eżempju, Brian Farrugia llum tella post illi social distancing qed taffettwa l-anker ġin Sara. Jitbiet. Mhux qed jirnexxielu għadhom flimkien qed jippruvaw iżommu il-bot kemm jifilħu. Forsi il-buttuna ma tix tittieħed mit-toqba jiena naħseb dik il-problema. U mill-lider, sinjuri, wara toilet paper ġejja kriżi oħra, wara sanitizer kellna kriżi bih, immissa hija kriżi pjuttost gravi, sinjuri, qed tonqos il-ħmira li jitam bżonn juża biex minna isir il-ħobs. U dan għaliex għax ħafna nies qed jitħajru peress m'għandhomx jagħmlu qed jitħajru jqogħdu jagħmlu jaħmu il-ħobs id-dar. Illum apple pies għamilt jien. Inti. Imma l-mara għamilt il-panini. Kif ġewwa? Ħelwi. Dejjem għandha panini ħelwin il-manat. Nittien, titkellimx hekk fuq il-mara tiegħi inti. Però vera meta titkellem dwar il-ħobs tista' tkun naqra nittien, Bil-ħobs? Bil-ħobs. Kif? Mux jena, għaw l-espert. Sinjuri, ħajnaqat maħna il-Fazi! Fazi, kif waħna Faz? ċet tagħmel Faz? Qed nagħmel id-dawn. Daw xiex? Dawn, no. Daw xiex imma? Isma' Fazi, inti tifhem bl-Ingliż ħej. Għaskull naf nitkellem. Mela allura dawn mhux ħaġejna. Dow, mhux daw. Dow. Se joqgħod jinkorreġġejni Angela Merkel. Mela Angela Merkel l-ewwel ħaġa mhix Ingliża. Ara, ċempilnilek smajt li inti fejn tidħol it-terminoloġija tal-ħobs tinqala Min, jien, Faz, u melment, Iva, jien għamilt it-tiezi. Teżi? Tiezi, dik da, tal-università. X'kien jisimha? Il-ħobs u n-nisa. Eżempju, ismaħa. Għara dik, xpanej li għanda. Najdu għaxħat li għandu tnej ħalwejn, Fazi, mux vera? Issa jekk jikbru aktar umbat, mill-li suppost isejru ħobs tal-Malti, Fazi. Li malli għarom il-raġel, malli għarom il-raġel, jaħmil betzung berek, għax kif jgħidu il-ftejra sħowna tajba, Fazi! Taf li qed impressjonani, Fazi. Oħra Faz, oħra. Tfajla li tkun għada kif għamlet massaġ taf xi tkun? Jien naf.
Xobza bizzejt, fazi għax kum bidluga. Tajba, fazi, u allura il-furnar min jiġi? Misserit fajla. U l-om? Mux il-forn fazi, għax il-panini minnem joħorġu, is-sambat għara li ma tħallaċ panini u ħobs tal-Malta ma xulxin, għax podina tal-ħobs ta'mel fazi! Issaw, mull-lem u ħallini, għax ta' tiġi tfajla ħanġannela fazi. Ija, et-lestila għal-ħobza jew? Ikla sħiħa fazi, il-lejla, ikla romana fazi. Romana, romantik, naħseb romantik. Dik, u mal-tara l-ħobs nejdera, uj, dak jien ħmejtu, baby, inġennina meta nagħmel l-ħobs, taf tgħidli? Ifimma faz. Ifimma għax nidħol għalik u xjabba bil-lambu bantik faz. It-tustira nġibek ma li tarani bil-ħobs fejdi, fazi. Tgħidli, jaqaw, isma' faz. Inti Brad Pitt. Tajba, ħammur. Għantik parir, għax jina responsabil. Tikolx il-ħobs u s-suq fazeta? Għalix? Għax jamlu lek il-breadlizer. Grazzi l-fazi kem jaf, imma, tot is. Teżis! U l-ħamru, senjuri, il-bussuġġet, il-bankijiet illi hemm fi pjazza biex dak li kun jistriħ ftit ksewhom bil-plastik ħalli n-nies ma jpoġġux fuqhom. Għala xi. Jisom tas-salott tal-kun. Palma kienu jagħmlu Lexus fi żmien. X'jagħmlu? Id-disco meta kienu kun hemm il-pixxatur ma jaħdimx. Kienu jiksuh bil-plastik, imma mhux dejjem kien jaħdem, għax dejjem kien jiġi xi montun mbagħad idabbu naħa. U li ħoru wkoll ta' il-Ministru tal-Intern. Min? Għatalhom il-Wi-Fi kikun naraħ qudiem taf kif ngħidlu Ministru. Għatalhom il-Wi-Fi bżonn. Ministru. Bajren. Kif jent? Xana, Ministru! Konsentaj. Le, kif jent? Ili biex najdlu kif jent, Ministru? Kif inti? Da kif najtu l-om il-Wi-Fi, Ministru, jaħasra. Għax dejt naraw nis fuq Facebook. Għalek. Le, ma nimmaġġa l-bżon, no vera, xieġbor il-nies, il-Wi-Fi. X'kienet jiġri, kienu tumorru n-nies fej jisibu l-Wi-Fi u jintefaw għoċċa, mux hekk? Aħna għanna t-nejbar l-uffiċċju, Vera? Bis-serjetà. Ma lessa nibdaw naqtawlu. Nilqawk fil-kamra tas-sodda tad-Danusan, tajjeb aħna qed nagħmlu il-quarantine flimkien. Kif qed attaħħa l-ġurnata int? Il-ġurnata tiegħi pjuttost ġurnata xogħol għadha pjuttost twila xorta għaliex ix-xogħol tagħna inbidel imma għadu hemmhekk u nqattaw ħafna u ħafna sigħat xorta. Għaliex mhux biss aħna iżda tista' tgħid il-ħaddiema kważi kollha tal-Ministeru li mmexxijin kollha għadna fl-obbligu li nitlu għax-xogħol għaliex xogħolna iktar ma jmur iktar ser isir essenzjali flimkien ma' dawk li jaħdmu fis-saħħa flimkien ma' persuni oħra li mingħajrhom żgur il-pajjiż ma jistax jibqa' X'inhi l-iktar ħaġa li timmissja mill-ħajja normali? Min kif kienet qabel, before, għax għanna teorija. Before corona u after corona. Għalissa din during għana. Iġri tiġi after? Il-mila rila ma jitilfu issa, il-nerva ġemat ħamsa, Mela dik ma timmissjaħiex, immemx ħaġa li timmissja. ċaġa tajba. Minna l-oħra, jina sirt CEO għall-ewwel darba ftit ġimgħat ilu. Ma nistax nara t-tifla taħija, Vera, din biċċa xogħol ibsa ħafna, Vera. Anka n-nanniet u hekk ma jistgħux jaraw il-nepotijiet tagħhom, naqrib. Xogħol għandi nanniet ħajjin, minix imur narhom laqqas minkejja li min jafni jaf li mur ta' sekwiet narhom imma x'tagħmel. Issa Bajren diħa ngħidilek Bajren ħanajat l-ek warrajt tajjab għalek. Għaxin niftakrek whip. Eżatt. Ma skont il-kariga tajja. Għax issa supposta jeklu ministru. Intom qed tintaqgħu il-Parlament. Iva. U x'safety measures qed nieħdu? Qed noqogħdu metru l-bot minn taħdejna meta nitkellmu qed intajru bżieq.
Skont minn ikun ħdejk, Ġifieri- metro jew le, ħalli spazju għal-metro, fimt? Min hemm quddiemek int? Jew warajk? Qoddim il-Prim Ministru hemm. Maħna. U warajk. Waraj, ma nafx maħdejja Glenn Bedingfield. Aj, ma namlu jien. U għandkom dawk li taħslu idejkom u hekk. Jett jieħdu miżuri naf inta tieħel jieħdrek il-temperatura tad-deni, hand sanitizers, nippruvaw għaliex ma nistgħux aħna hemm nies hemm barra li għadhom imorru għax-xogħol ta' kuljum u aħna we have to lead by example. U meta jitbaqbaq xi ħadd fil-Parlament, it-temperatura tad-deni tola jew jibqa' Intu lieħel biss, intu lieħel. L-speaker sar jitlob pawza u jidħlu l-ħaddiema tal-Parlament u jġibu lu screen tal-perspex qudiem. Mhux vera. Hemm xierba, hemm xierba. Isma', llum qegħdin nitkellmu fuq il-ħaddiema illi jiġri x'jiġri fis-sitwazzjoni tagħna anke xi darba jissejjaħ dal-famuż lockdown bħalma qed jissejjaħ f'pajjiżi oħra, ħajbqgħu għaddejjin li huma l-pulizija żgur mhux hekk, is-soldati u dawn kollha jaqgħu taħtek mhux hekk taħt il-ġurisdizzjoni tiegħek. Kif tħossok meta tara dan nies? Meta kulħadd qed tgħidulhom biex imorru d-dar u dawn in-nies iridu bil-forsi joħorġu u jmorru fuq quddiem tal-ġlieda nistgħu jgħidu barra t-tobba hekk. Inti meta tażel li kollok li tmur taħdem forzi tal-ordni, pulizija, forzi armati, civil protection, il-ħabs, inti ma tmurx hemmhekk għal-ġob, inti tmur hemmhekk għaliex verament tisservi l-pajjiż. U waħda minnhom hija li meta kulħadd imur id-dar għaliex ikun wasal il-ħin tal-mistrieħ tiegħek jew kulħadd f'dan il-perjodu jibda jibża daqsxejn iktar għal saħħtu. Ir-realtà hija li l-forzi tal-ordni jridu jkunu hemmhekk sabiex jiżguraw li l-pajjiż jibqa' għaddej u jibqa' jinżamm l-ordni fil-pajjiż. U inta għamilta wkoll, għax minn wieb spiċċajt Ministru tal-Intern u spiċċajt is-sitwazzjoni mal-ewwel. Bum. Iva, mal-ewwel ftit jiem. Jgħidula baptism of fire u x'hekk. Però taf xi ngħid li jien konvint li nieħu ngħadduha b'ġilġid, ħankunu ħarsu lura probabbilment nkunu anzjani u nibqgħu niftakruha bl-istess mod li missierietna baqgħu jiftakru l-gwerra. Iżda ħanħarsu lura u ngħidu la libna dak il-moment se naraw kull problema oħra li tiġi qudiemna b'mod daqsxejn iktar aħjar u allura nħarsu lejha u ngħidu din nelbuha. Mistoqsija triki biex nagħlaq biha. Kieku kellek tagħmel kwarantina ma' xi ħadd mill-oppożizzjoni lil min tagħżel. Bil-fors. Bil-fors. Wieħed, bil-fors. Għalhekk tintażlu sew, Għażlu sew, Titgħażel xi ħadd li ma tantx jgħid. Li nsemmi tfajla ma tantx naħseb nista' għax minn problemi tfajla tiegħi tarani. Għażel. Ma nafx sinċerament. Aħsibha wajdilna dajjeb. Għani forsi nażel Adrian Delija ħalli għalmenu niżgura ruħi li ħalluh kap tal-oppożizzjoni. Really? Ciao, bil-minker. Grazzi tal-li kont magħna, saħħa. Ma taqbadhomx. Le, sanċemplu għet. Le, darba kellu l-Mario Gallia imma inserta qiegħed f'punt illi kellu l-mobile bil-screen mifquħax waqalu u l-laptop kienu qed jistennew biex iġibulu ieħor. Kien ħajden nafsi ċajt. Marellix dizastru. Isma, u aħna nipprovaw nagħmlu kemm jista' jkun sorpriżi anka tal-birthdays, jekk xi ħadd ikun ħajkollu l-birthday peress li mhux qed niċċelebraw f'qaqoċċa, għalmenu tistgħu intkom tkellmu lilna biex aħna nagħmlu dik id-daqsxejn ta' happy birthday il-mod tagħna. Imma sorpriż oħra li għandna illi l-lejla barra l-mistiedni nisemmejnilkom għandna wkoll lill-eċċellenza tagħha Mary Louise Colero Preka! Għada mux għeda fuq il-linja maħna, ma minna uftiti għu. Sorpriza, Sik. Mela, fil-fat sen kun għadin nitkelmu maħħa għalix bħalissa għaddeja b'xogħol kontinu biex tgħin ċertu nies għax xi ħaġa li forsi ma jirrealizzawx illi hemm min laqas biss taffett waħd il-kwarantina u dal-perjodu li qed ikun nagħmlu ġewwa. Imma hemm nies illi sfortunatament spiċċalhom l-ikel, sfortunatament għaddej minn sitwazzjonijiet li mhux daqshekk faċli. Kuraġġ tajjeb. Santix sadattant insemmu min rebaħ il-kompetizzjoni tal-biera. X'taħseb? Mela, il-kompetizzjoni tal-beraħ li trebbaħ 20 euro voucher, fuel voucher grazzi għal Enemet, kienet kellna nġibu mara, jew tfajla u dajsa.
U daħlulna xi juħud, mela. Hemmhekk, femint. Din hija s-Sinjura Zammejt li terġa' tibatilna, għax di ħadet hobby issa, l-iskonċentuha aħna, di krejalna. U kreatilna luzzu sħiħ, naqra. U dawk huma kollha l-logo ta' Noli għamlu. Kollha affarijiet li ssib id-dar, ġifieri m'hemm Jeans, xejn. qed narfu, jeans, Sugarman, taraw Jeans il-blu. jeans kannella, vera. Fattu tajjeb, lastin Sugarman il-blu, Il-baby tista' vera. Il-baby ta' vera. U jiena ngħidlek rieda qiegħda l-baby hemmhekk. Imma rax jitbier, mhux ħadd tkun Tiġi moħrija naqra. Mhux moħrija. Ma insomma. Min dubda dik minn fuq. Mela għalkemm hija top dan ir-ritratt mhux ħankunu qed irebħu għax ġiġa rebħet il-biera. Però għandek ta' ritratti ħa narawhom. Il-chicken reġi għamel tentattiv ieħor biex jirbaħ, ħaqqu elhom. Dajsa edem tfajla, emma r-rebbieħ tal-lun sinjuri huwa bla dubju ta' xejn dan ir-ritratt illi qed naraw. Sorry, da kontra regoli. Xiġifieri. Għax aħna kena nagħmlu dajsa u mara. Mara qiegħda isfel, ma tidirx med isfel. Le, ma jgħodx, iċ-chicken ħanrebħu. Ma tistax irbaħ ċikin. Għaliex? Għax hemm regola żgħira li tajt li qabel jiġi id-dar jisowwi l-infjus u ma jistax jilab. Chicken, ħanħu responsabilta jiena ħankun qed nrebħek 20 euro voucher grazzi għall-sponsors tagħna l-enemet fi fuel. Tajjeb, fimni dak da ġewwa. Naraw sekkun il-kompetizzjoni għal-għada fil-fatt di tqila, ma nistax nimmaġina. Piżelli u tarbija, tista' tuħu semmin. Għaliex? Għaxan, tista' tuħu semmin. Għandu for it-tifel tiegħi. Mhux għat-tarbija, l-piżelli qed ngħid għandek. Emmi! Hello! Zomma, Eccellenza! Eda, Malti national. Hello! Eccellenza! Hello! Aqtalhom! Kif inti? Hello! Li qed Lilek! Eda live mana, kif int? mhux ħażin nirringrazzja l-Alla naturalment f'dat ċirkustanzi nippruvaw nobdu nagħmlu ħilitna biex nobdu ġveru l-istruzzjonijiet tas-saħħa pubblika u min-naħa l-oħra naturalment iridu nkomplu nikkontribwixxu. Kif qegħdin żminijiet fejn Kompli. fidejk Daniel għax donna kriptej xi ħaġa. Għax rid ngħidlek kif qed tgħaddi l-ġurnata? Tix taħseb qed nagħmel ejli. Naħseb li qed taħdem jien naħseb. Istra, kif għana Anke mit-telefon għadu għaddej. Isma' il-telefon hija fil-fatt għax qed nagħti daqqatit il-ġwan fuq ix-xejn television għandu programm fejn hemm ħafna nies ikun jixtiequ jitkellmu allura jiena offrejtlu l-għajnuna u qed nieħu xi telefonati mid-dar ukoll. Kemm bżonn, mela, kif dejna ngħidu hawn nies li qed jaħdmu, hawn nies li mhux qed jaħdmu. Hemm ħafna għajnuna li qed tasal hemm nies li din l-għajnuna mhix biżżejjed. Din l-għajnuna mhux biżżejjed u għandhom anke bżonn ikel biex jgħixu kuljum mhux hekk. U qed jibgħatu ħafna il-Malta Trust Foundation, għajdilna daqsxejn x'qed jiġri. Iva, għara, fil-fatt il-Malta Trust Foundation flimkien ma' diversi għaqdiet, ġifieri qed nikkollaboraw ma' numru kbir ta' qdiet bħal Caritas, bħal St. John Antid Foundation, Millennium Chapel, hemm numru ta' u anke naturalment il-parroċċi, etc. Kull min b'xi mod jew ieħor għandu kuntatt man nies u qed jiġi kemm fi żmien normali, imma wkoll issa qed jiżdiedu anke n-nies fortunatament. Aħna qed nikkollaboraw bejnietna biex nassiguraw li jekk jista' jkun ma jkollna nħadda l-pajjiż li jgħid jirlaqas tista' impoġġi bil-qeda madwar mejda u nitrejja. Kif nistgħu ngħinu? Kif? Kif nistgħu ngħinu waħda u n-nies tad-dar hemm xi mod? Aħna qegħdin niġbru l-ikel bħalissa. Aħna qed niġbru l-ikel, għandna qed ngħidulu food depot speċita, sadattant qegħdin ukoll nieħdu ir-referrals tan-nies li għandhom dawn id-diffikultajiet biex imbagħad aħna nkunu nistgħu nqasmulhom ix-xirijiet. Jiġifieri kif għandna negozji fejn qed jagħtu l-ikel u mhux negozji kbar biss, jiġifieri u nrid nirringrazzja n-numru ta' negozji li diġà resqu l-qudiem imma anke pereżempju llum stess ikkuntattjatni mara li għandha ħanut żgħir ħafna f'kantuniera u fejn qalt li ara jien lesta ntikom 50 euro prodotti fil-ġimgħa. Ġifieri jiena din apprezzajta daqs li kieku għax dik daqshekk fel tifla ħittina u aħna dan merħba biha. Eċċellenza,
Grazzi anka għal-Go, hemm xi 4 numri li ħankunu qed intellaw matul il-programm u anka fuq il-social media tagħna. Min irid jagħti anka forsi m'għandux prodotti tal-ikel u jagħti donazzjonijiet żgħar illi ħajmorru għal dal-fond ħankun qed intellaw in-numbers biex ngħinu. Grazzi tax-xogħol sewi li qed tagħmlu. Grazzi lilkom Daniel u Sander għaliex fl-aħħar mill-aħħar ma jkunux nisbħalkom, intkom stajtu bqajtu għaddejn bil-programm tagħkom u ma tajtux kax qegħdin nagħmlu aħna. U allura nagħtikom ħajr minn qalbi li intkom ukoll partners f'dat tim sabiħ li minkejja dat diffikultajiet u inċertezzi u naqra biża' wkoll li jkollok qed naħdmu ħalli kemm jista' jkun dan il-pajjiż ikonna sens ta' għaqda u nserħu moħħna li kulħadd qiegħed jitrejja. Grazzi ħafna dawsa kbira, ciao. Ċaw għatu gost l-nis. Dak il-sem li għatu għana li provaw. ċaw, grazzi. Sam, eroj oħra illi allora il-program tal-eroj, għanna program imbat id-dedikat iktar il-qoddim li ħankun qed nkellmu il-frontliners mal-ewwel. Imma l-lum qed ngħidu l-dawk in-nies illi bix-xogħol tagħhom qed jgħinu s-sitwazzjoni ta' bħalissa. U minn hawn ftit ieħor ħankunu qegħdin nitkellmu ma' civil protection. Sewa. Civil protection jek tiftakar sew meta minna l-fanran tal-President kienu qed jiġru magħna. Ejja, u vera ħadna pjaċira kienet vera organizzata. U jiena waħda mill-mistoqsijiet li ħanistaqsihom żgur. Ejja, u jekk ħakolkom mistoqsijiet ibatħulna dak il-ħin aħna nippruvaw nsaqsuhom qed insegwu il-live link tagħkom u jekk kunu tridu Sander għamlilna waħda ta' ma narax. Tal-vini. Bħal-flok. Jekk kunu tridna nistaqsu xaġa partikolari, ibatulna tinkwetaw xu nistaqsuha. Imma xaġa nistaqsihom. Għax daw imdorrijim dawk il-ħafna ġeġġu affarijiet. Ġifieri kif jarawha tal-maskla huma. Hello! Hello. Kif aħna? Mela l-ewwel net nirringrazzjak tal-li bqajt hemmhekk inti għax naf li kellek ġurnata twila u ġvera. Ekku. U minn hawnhekk niskuża ruħi mal-mara tiegħek ukoll. Sappattilek wara. X'għandkom hemmhekk bachelors kemm qegħdin Halloween? Le, hawnhekk qegħdin ġol control room, hawnhekk fejn jidħlu is-sejħiet ta' emerġenza u daw il-kollegi li wara hija kif tidħol kol jibatuha fl-istazzjon rispettiv. Jistgħu jgħidu hello kollegi! Isma, bil-virus u bla virus, jekk alla ħares qatt ikun hemm xi incident jew nar, intkom tridu tmorru. Min xiex tibżaw l-iktar? Min nar jew mill-virus? Naħseb li mill-virus iktar. Vera? Ħanajdlek għaliex, għax għannar trenjati, għannar nieħdu l-prekawzjonijiet kollha u inna nitrenjaw. Għal-virus, ovvjament, nitrenjaw ukoll u bħalissa il-training qiegħed isir prattikament fuq hekk u kuljum. Waqqafna kull tip ta' taħriġ ieħor. Tipo eżempju, xi tip ta' training ikun hemm dwar il-virus? Ix interessanti. Mela, nitrenjaw kif tilbes, x'tip ta' ħwejjeġ tilbes u iktar minn hekk kif tinżaħħhom. Kif tiddekontamina ruħek. Jekk ikorru fuq post illi hemm suspett illi kien hemm il-virus, x'għandna nieħdu prekawzjonijiet għal saħħitna l-iktar ħaġa li hija importanti. Kif dak il-post inġibuh sigur għal sakemm jarġgħu jidħol persuna oħra. Ġifieri niddesaffentaw għal ftit ħin. Prattikament niddekontaminaw il-kelma. Inbidlet il-proċedura ta' kif taħdmu bħalissa hekk intom. Iva, b'dillija wkoll, b'dillija wkoll. Għamilna pjan ta' kontingenza maqsum fi 3 fażijiet. Bħalissa qegħdin fuq l-ewwel fażi. L-ewwel ma għamilna illi x-xiftijiet taqadnihom, għamilnihom 3 xiftijiet, imma żidna 3 stazzjonijiet temporani. U dan sabiex ma jkollix ammont kbir ta' nies fl-istess xift. Allura ftaħna wieħed ħadding li ġo l-iskola, ieħor ġewwa l-Sport Complex Għawdex u ieħor ġo l-AF ġo l-barrikati ta' Pembroke. U dan ħalli jekk alla ħaresqat. L-arblu ikolkom bħal naraw fil-film sek dak li tiddendlu miegħu. Għandna wieħed taf l-istazzjon ta' Cortina għandna wieħed. Taf li darba rajt dokumentarju qalu li m'għadhomx jużawhom għax kienu jweġġew ħafna l-enkils u l-kubtejhom mhux vera.
Ekku, fil-fatt aħna ma nużawx lanqas. U veru kemm ilu l-ispiċċallik bej il-Belt u l-Furjana isu naqasna għal-ħruq jew. Intkom fl-stations ta'kom fl-istazzjonijiet tkunu iskom familja. Ikun hemm hekk ir-rwolijiet, ikun hemm min isu id-dadi, min isu l-mami u t-tfal in-nannu eżempju hekk ikun hemm. Ikun hemm ta' għaliex ħanajdlek hemm aħna karattri, kulħadd għandu l-karattru tiegħu. Int x'tiġi? Ma fimtekx. Int x'tiġi? Jiena xieħ jgħiduli issa. U għajdli x'għandek madwarek, għajdli. Hemmhekk eżempju għandi Robert dak huwa l-father figure ta' dan ix-xieħ. Selmilna Robert! Hands up, Robert! Hemmhekk għandi żewġ artisti u għadhom żgħar għandi lil Glenn, it-tfal dawk hemm Karl fuq wara u ma ġent Karl hemm Melik, dak għandu rasuna kbira. Bħali, għal-damela! Għanzi, il-monitor fil-sanfrat 50 inch li għandu jidher żgħir, Kiesaħ. Mela, biex nagħlqu, bħalkom hemm ħafna oħra bdew il-korpi li qed jaħdmu. Hekk hemm xi messaġġ li tixtuq twaslulhom intom ukoll minn naħa tagħkom. Ovvjament aħna qegħdin hemmhekk biex inservu nipproteġu, konna hemm, għadna hemm u ser nibqgħu hemm. Milli nixtieq huwa li l-poplu Malti jikkollabora magħna jisma' mill-awtoritajiet tas-saħħa ħalli fl-aħħar mill-aħħar hemm dan il-perjodu daqsxejn ikraħ nelbuh ukoll u jerġa' kollox imur għan normal. Imma kulħadd irid jiġbed ħabel wieħed. Ekku. Grazzi ħafna lill-istazzjon kollha u lill-ħaddiema kollha tal-Protezzjoni Ċivili. Nsellmulkom. Grazzi lilkom. Kemm interessanti san. Issa, kif naqgħu minn hawn morru nżuruhom. Nipprova nagħmlu. Tista' tweġġa l-ankel. Le. Infakrukom, sinjuri 99797979 biex kunu testaw tieħdu sem fil-kompetizzjoni li trebbaħkom 20 euro grazzi għall-Element. Il-kompetizzjoni tal-lum kif dejna ngħidu tridu taqdu piżelli ma' tarbija. Min jaf x'ħat tagħmel Debi. Ġara għalek. Għax daret li mistoqsija dwar il-pompira naqra għożek. Pastaza? Mela, mhux pastaza. Mela, għana ġew morru naraw daqsxejn in-nies li għandna preżenti llum fuq iż-Zoom. Kemm għandna nies! Jiena kalbi! Kalbi! Svetlana, kif intom? Għanna. Issa, il-kwarantina t-tamel taħħa, X'inhi tot tagħmel men? X'inti tagħmel? Tafu x'inhi? Dal-ħin wara li kien. Li konna ħana labuna karti tal-lob. Għadna u ħana qabdu ma' Sander u Demi. Mela. Isma' Karl, għandek xi ħadd fil-familja għandkom inti u Svetlana li għadu għaddej bix-xogħol biex jitina servizz bħalissa? Svetlana għadha għaddejja bix-xogħol. X'qed tagħmel Svet? Flimkien, sa? Ejja. Missim niera għad ma niżżewweġ. Ma rridx nerġa' niżżewweġ promiss. Ma rridx terġa' tiżżewweġ. Sajtat li qabel int. Għajdilna Svet. X'qed tagħmel? Front desk. Front desk? U għamlu l-ek screen tal-perspex. Le għamlu li ħabel. Ħabel? Għat il-sawat il-nies biex ma jitħu. S-olem. Min jersa viċin, xabab loqda. Desk, biex ma jersqux lejja. Bela, ħanduru ma xaħat tiħor. Ciao Karl, ciao Svet. Jina għana miss għana nitkellem ma' Paul. Paul għazzoppardi. Hello. Għax mux jgħazzew da. Paul, right int. Alright. Ma tidirx li int alright, Zgur alright, u? Uja, mana, relax. Fej għadġbin. ħana naqra, il-xol. Id-dur. Isma, għodini naqra kif tittilbis għal-ħudi, għaxina diqat ma fimta. Ek. Għandu, s-sawida. Le, għaxa, iż-żarek saru jirbsu, għasan. Nofs fartas. Nofs fartas. Xtaħdem int, Paul? Taf, lantuj. Marelli, minn fejn inti, pa? Minn fejn inti? Mux minn nadow. Nselmu lawċin, nselmu law. Isma, Paul, nċilu xoħolok.
Ma kennet, ma chicken. Mela dejjien, Inti s-set nalfek, all right. Patrick! Ciao Paul, Patrick, kif inti? Il-bira ħamilili, Patrick, imma insomma. Unmute, ammu, Patrick. Xtajdinna? Il-bira xieħbi. Xamillek? Il-bira ħrix minna u mal-karozza sibt multa mitwija u ħatqata. Anka xil-punti u mali huma. Ej, l-punti u mali huma. Mela, ħankelmu naqra l-Dorin mill-Blue Light District. Dorin mill-Blue Light District. Xej. U dor. Rajt dor. Le, bla sound. Tara maħnu għallum. Xamelt mela, xamellek Chris. Għabaddi melon. Għal dik, xie għalli orajtkom l-ewe, ma tidin, zdiċ tamlu. Inti għaxi dak xandek jem, dor. Xenu, ma kif ma jġina ġejsu. Xenu ma daw? Għamiltom il-lum dor. Signori, il-ġimat li għetin għatta u ġawa mux għet jaffetwa u l-ħatta jib. Bajros. Isma, inti il-raġel għadu għaddej u kol, doru. Għadu jahdem. Għaddej bix-xol. Għadu għaddejjien daw. Sewa. Lawdu, minn selmu. Tiċi kelmu naqra Gerald Mikallef. Gerald. Ejja. Xez ma jidir xajjeb. Xez għazin ġu. Gerald. Gerald, all right? All right. Xetta. Xnaqat istira għandek, Gerald. Inti taħdem ġbejn? Daddalin, aħna ħax construction. Tajjeb. Imma tixtieq li tibqa' sejjer jew tixtieq break? FMD, jina nħabbat biċċu ma' ħafna nies, ġifieri kważi jekk nieħu naħseb ikun teħ għal kulħadd, għal ġid ta' kulħadd. Għandi tifel sena u 4 xhur. Ejja, kurat. Grazzi ġer, jiena nixtieq inkellmu waħda żgħira x'es. X'es? All right, bro, għanu. Le għadni, ma nistax nieħu l-pożizzjoni għadni. Ħanajdu, minn natura għandna l-Mario qed jingħaqad magħna wkoll. Illum il-Madurin qed jiżdiq minn xejn. U gost qed nara daqsxejn hawnċin għax kellna bżonn dak id-demm hawnċin. X'għandna Mar? Mario. Xej. Mario. Mux jisma'na għadu. Għanin għandu xott Isma, ena ilsu, minna uftitiw għana ġon ġulura xen Ben, mek għet jistenna u namlu l-kompetizjoni miegħu kif int Ben, all right? Selmulek. Ena naqdu ma' xef. Naqdu maħal Kirkop, sippostana li Xef Dario! Minna uftitiħor, salatan dem infakrukom illi, daku Xef Dario, illi da fakkarni, ġviri da kien spiċċa bla xogħol, Dan, isma' dan xi ħaġa għalih, san, xi ħaġa għalih. Xi ħaġa għalih, kas għalih. Kas għalih, għax dan isu jagħmel walking shows, tifhem, imur isajjar ġodar u Ejja, naf jien għal ħalla bajt għajmew għallu ġubna da' zdinja. U temana. Temana bxej, għax dit it-tajja, xaw min jitima għu tħallsu, ma temana bxej. Għall-firma, li kien hemm wieħed darba. U firmajt l-open ġiri xarżaban bat talab netu euro. Li dik u għal. Ejja, tara da, jemmu ħelu t-drobni l-lotu. Barra minn Malta, jġrurek da. Ejja, ma Malta jħsib tu għax jafni. Ejja, ma xaħna dik li għanna, ma Maltin ma naċċettawix, għant il-barranin. Ejja, ma nsom. Dario għajatem? Ejwa, ejsu. Hello! Il-xeffu Dario! Stajdu. Kif jent? Alright, jew kemm inkom komdi, għana sodda jiskom. Ejja, komdi. Dario, hawnhekk ġejjin in-nies, ġejjin in-nies għandna jisom. Leħe, jahna għandna naqra pizza hawnhekk għal tat-time to eat, għadhom kemm ġabulna naqra pizza man tal-JJ's. Tajjeb, ma noqgħod inkikom daqsxejn jiena l-mandkom xikel. Jew mhux hekk. Spjegħalna għax inti tagħmel dar. Mela, aħna hawnhekk għaddejjin kif qed taraw istatu kemm ġiet tat-time to eat u ġabilna l-ikel. Mhux biss qegħdin nieklu, għandna bżonn ovvjament dik id-daqsxejn kif taqbattejn ta' enerġija għalhekk ġibna l-pisets. Issa ħanibdilkom daqsxejn. Hemmhekk fejn qegħdin eżatt, Dario, hemmhekk. Mela, hawnhekk qegħdin ħal Kirkop. Ħanibdew aħna ħroġ barra magħkom. Ħataraw l-iskola fejn qegħdin. Ġa nofs skola, bażikament ħadna over skola u qegħdin nagħmlu insajru ġol ċina. Sewa.
Sewa, u kull jum għodu jġibulkom il-ħaxix u xek, donazzjonijiet għattej, xu pratikament, għaw għattina xirkom. Ejsa, għera naqra xanna. Ejja, mirriħu. Stenna sorry għaw mirriħu biex nisma tajjeb. Ejja, idħol ġewwa mela, idħol. Mela, għawnek nara, il-ground, fejn jibbarkjaw, fejn jħolġu tfal għal-break, un bat nitlu ġewwa il-ċina. Ej, xek ċejn għandhom. Għana għala kif għandawar. Tara għawnek. Ejja. Issa. Bdejna għawnek għanna l-fran. Għawnek fejn nisir t-tissir, issa għawnek t-dispettaw li kważi għawnek wasalna fl-axħar ta' xibt. Pero għaddejim xie xogħol xorta u ħallu li komu kollu għodda li għanna biex daħdmu. Din jidu la Bretben ta' saħafna jisa taġen monstruza. Għanna il-grilli għawnek biex jek jaqbadkom il-ġuħar għanna mux wahda mux nejn kollha. Dario, għadja din importanti najdu, inti għed t-sajjara l-heroes tana, u xek. Mux jena biss, għara xanna, għara xanna. Tejni naqa ċans. Tajna jom il-ċans. Tejni naqa ċans. Għara xanna. Ej, għaw, siebi, għalajt. Tamlu kollox intu. Dan bħalek jismu fazi. Ejja. Daniel u kollon. Nsellim l Daniel. X'qed tagħmel Daniel int? X'qed tagħmel għallek? Qed nagħmel il-laġina tal-torti. Għax ix-xef Dario b'intalhom fl-aħħar minuta, li peress li għadha d-deluri m'hemmx laħam. Allura għanamlu xeba torot. Xin torot ngħidilhom peress li għawġi. Torot. Xeba torot. Dario, għajdin għal-minet qasmuhom li kellentkom, minet jikol minn taħt idejk. Mela, bażikament aħna hawnhekk, grazzi għall-Ministeru tal-Edukazzjoni u tas-Saħħa, l-Edukazzjoni tal-Ministeru tal-Edukazzjoni u tax-Xogħol, provdilna din il-ċina fejn aħna qegħdin hawnhekk noħorġu ma' dawk is-600-700 ikla kuljum u għandna 300 fil-għodu, 300 fil-għaxija. U noħduhom għal Mater Day fejn mbagħad hemmhekk aħna nitkellmu mas-CEO u mal-HR li qed jieħdu ħafna paċenzja bina għax ovvjament għandhom ix-xogħol tagħhom ukoll, però aħna jiffaċilawna daqshekk ftit mix-xogħol tagħna biex inqasmu dipartimenti differenti. Issa hawnhekk hawn tlieta, ma nafx commissioners jew xeffijiet. Iva, dak semgħukom tgerglu ħabba l-ikel, semgħu li kon ninkikom daqsxejn bil-pizza. U id-deċidejna li nġibulkom naqta x-xef Dario fit-pasta minn tagħna. Grazie. Ngħidu li dan ismani. Dak mhux feeding heroes, dak huma xef Dario ġib parmeġġari ġifieri m'inhomx medical frontline. Le anzi daw sostnuk, iżommu kemm. Mela, grazzi Dario tal-li battilna l-ikel ukoll b'kumplementi tiegħek, grazzi l-xef Dario, grazzi lilkom tal-li ġejtu hawnhekk. Dario, jekk hemm xi nies jixtuqu jgħinu lilek f'din il-missjoni, x'jistgħu jagħmlu? Ara, unekk għaw ġuvnot. Ara kif jaħdem dan. Ara kemm għandna. Sanitizer, sara x'għandna. Jekk tħossok xi naqra pereżempju maħmux, natfek ukoll dan biex importanti, importanti. Issa s-sanitizer li uħad dan id-daqs mhux ħanajdlek xi jagħmel għax dan naqra. Ma jrid ikun naf. Dario, jekk jixtiequ jgħinukom għax iridu nagħlqu. Mela, stenna ħanagħmel hekk. Għajdulhom naqra meta jistgħu jagħmlu jekk iridu jgħinuna. Għandna bżonn fiex iridu jagħmlu. F'waħda Feeding Heroes fuq il-page. Għandna komment fuq il-Feeding Heroes fuq il-page tal-Facebook. U mbagħad jasal hawnhekk u jiena nġeblilhom naqra u naraw kif nistgħu nikkontaw bejnietna. Ħuss sewwa wis. Minn hemmhekk imbagħad jasal naqra ġew id-dnejja, jidħol minn waħda ħadem hemm ġew u għabli joħroġ minn naħta l-oħra jew inkella joħroġ minn. Dario, jekk inbidel kollox, il-ġen tiegħek ma nbidilx, mhux vera. Le hawn l-qalb vera wkoll. Mhux vera. Mela, grazzi lill-koki tiegħek li qegħdin hawnhekk, grazzi ħafna tal-li ġejtu u grazzi lilek Dario u lil kull min qed jgħin f'din il-missjoni li qed tagħmlu intkom. Grazzi ovvjament dan kollu tim għandi hawnhekk u hemm iktar nies kieku mhux għalihom ma kunux jistgħu nagħmluhom. Ħudu pjaċir bl-aġin tagħkom, issa tilqu hemm ħallina jkollna pizza. Ciao, saħħa, grazzi ħafna. Biex titfawhom hemmhekk issa. Ħanikluhom wara, grazzi ħbieb, grazzi. U għednilkom, sinjuri, għednilkom biex tibatunna l-kontenut li kolkom ċajt, li kolkom videos biex aħna ovvjament ikun nistgħu nurruhom u nferħu lil ħadd ieħor ukoll. U waħda mill-affarijiet li rċivejna naf li hemm ħafna anzjani li għandhom il-fuq minn 65 sena qegħdin id-dar u itik li kun ilek ġurnata magħhom, toqgħod taqbad naqra magħhom tagħmel ċertu affarijiet u qed iddur din daqsxejn ta' ċajta fuq l-internet. Imma għodu attenti fuq min tippruvaw ara xi ġrala di.
Jekk jiġu biex jippruvaw ilkom kieku jiena ma nafdomx tajjeb. Sinjuri, wasal il-ħin biex immorru għal moment spirituali qabel nagħlqu fil-fatt f'kollegament dirett għandna hawnhekk il-kappillan il-kbir bravu Father Gordon ta' Taslima. Kif inti sur kappillan? Kif inti? Busy. Busy għaliex? X'qed tagħmel? Jimporta direttur idur fuqi mhux dejjem ma jkunx fuqi waqt li titkellem jiena. Hemmhekk jekk jogħġbu. Direttur. Direttur. Fuq l-oħra, fuq xi rabja ta' biżdu. Sandarina Sur Krisander qiegħed biżi ħafna għax palissa qed nilqgħu l-applikazzjonijiet. Għall-iskejjel tal-Knisja. Le, issa għall-iskejjel laboristi. L-iskejjel laboristi? Iva. Kif ikunu dal-iskejjel laboristi? Ma dan ikunu bħal iskejjel normali imma l-itfal jieħuhom ikunu laboristi tajbin. U x'jagħmluhom eżempju? U le, fajt normali. Fil-ħodu, fl-assembli, inkantaw l-innu tal-Labor, lejdin laqda fis-nittajru. Ukoll. Proset. X'iktar, x'jagħmlu iktar? Eżempju, niżraw is-siġar fl-iskola ħafna kwantità kbira ta' siġar, Sander. Għaliex? Ħalli meta jqaxlu il-proġetti jkunu jistgħu jiġu jieħdu mill-iskola. Allura aqta x'iktar jien noqgħod nistaqsik, aħjar tismel baqra riet għax tgħid x'għandi. Minn hawnhekk nirringrazzja lill-pubbliku ġenerali li qed jilqa' dan il-rar virtwali ta' Father Gordon u llum hekk jekk jogħġbok. Mela, ħanibda bl-ewwel rara. Ġan Fenek għallek hekk, Father, aħfirli għax bħalissa qed nuża l-IPTV b'mod qarrieq biex nara Adam u Eva. Ejja? Mela jekk jista' tibgħat li fuq 99797979 ibgħat li l-istazzjon ħankun nista' nara jiena wkoll. Da mhux tal-Go Stars? Le ma ħsibx li fuq il-Go Stars jgħid. Mela le, mela qed jagħmel dnub. Qed jagħmel dnub. U tafx ħanagħmlu ħanfottilu sensiela. Fl-aħħar Eva tikdem it-tuffieħa. Jien ma rix nindaħal, ma minix ċert jekk għallux għalli, għana l-oħra, tajjeb għax iktar jien. Ebat. Mela, George Bsajla, Father, aħfilli għax blockdown mux qed ninħasel għax faqa jitkellem ħażin, Father. Mela, din hija mistoqsija importanti kif tajtu koll onorevoli il-profs xarmejn, mistoqsija importanti jekk tajdilhom lill-ġurnalisti, speċjalment meta l-mistoqsija tkunu bla sens. Li ma tinħasilx, Krisander, mhuwiex dnub. Però li ġal il-dawk ta' madwarek ixommu dik ir-riħa tan-nimali, dik ir-riħa ta' pixkerija mhux maħsula, dik il-riħa ta' brija fermentata, dak tista' ġiel in-nies jeddembaw. Mhux hekk, ara, Father, biex nagħlaq għandi talba wkoll mingħand Rodney Ellul. Aħfrilhom, Father, lil dawk li qegħdin maqfulin mal-mara u ma jistgħux jiltaqgħu mas-sieħba tagħhom. Naf li jebsa. Ebsa, x'jiġifieri? Ebsa li. X'jiġifieri ebsa, Father? Ir-reliġjon tagħna tallimna. Jekk int għandek il-mara mal-mara tintefaq. Eżatt hekk qiegħda, Sander, però nkunu prattiċi. U inti tapprezza dak li għandek meta tara affarijiet oħra tajt tara jiena x'għandi. Fimta? Inti tgħid ġifieri kważi jiena ma rid ngħid xejn imma dan huwa talim li Krisander, it doesn't matter where you get your appetite from as long as you eat at home. Mmorru fuq iż-żona nagħmlu l-kompetizzjoni. Minn hawnhekk Sura Ġus intik il-barka, il-mulej u Robert qabel miegħek. Sewa, kompli bl-applications issa. Taħallek xi wieħed ġdid? Ija, għandi tifel da jibqa diħel sfraxnat. Laburist? Junior Bedingfield jismu. Fimni, ħallija. Mela, sinjuri, nilgħadu fuq Zoom ħalli nkomplu bil-diska ta' Ben issa ħajamlilkom kanzunetta u tridu tkompluha. Ħanażlu lil xi ħadd biex ikompliha fejn hu Ben. Ben, kif aħna? Kif qed tħossok? All right, tajjeb, ta' nkun looking forward.
Tajjeb, inti taf xi nies li għadhom għaddejjin jaħdmu? Ifimni, jiena teacher, so bħalissa hija id-dar. Ifimni, xorta qed taħdmu, intom anyway, le ma. Le, mhux hekk. Imma żin mhux il-normali, mhux hekk, mhux ix-xogħol normali. U ħafna minn sħabi qegħdin id-dar ukoll, però naf xi tnejn tlieta li sfortunatament, insomma, jew fortunatament skont kif tħarestija. Skont kif tħarestija. Eżatt. Patrick qed jikdbilna x'naf li Patrick self-employed tajjeb, u ħafna self-employed irdu jibqgħu għaddejjin bix-xogħol għax inkella tieqaf il-pappa, mhux hekk? Mela, jiena ħanipprova nrebbaħ l-20 euro voucher lil Kerstin De Manuele qed nara minn hawn. Kerstin! Hello. Inti tisfen, mhux vera. Niftakara darba zifnet, Sandej. Għax għandi l-friends issa għalek. Meta konna għamilna l-ex. Youth Got Talent. Youth Got Talent, tiftakar? Dak iż-żmien meta konna għandna nistgħu. Tawit il-għajn l-Ispanjola jent. Iwa. Il-balè. Il-balè, san, il-balè. Mela ma niftakarx. Le, niftakar, ħadna ritrap magħha. Mela. Isma' għajdilhom il-Tamar Saskala bejna għajdilhom ukoll. Mela, Kerstin, inti suq diġà? B'suppost kelli l-lessons imma lissa kanċellajnihom. Ħanejna xi ġralek, ħassissa ċans. Għasandek għalfejn. Kelli sassat suppost. Toqgħodx tinkwieta. Ħanipprovaw xorta waħda rebħuk 20 euro voucher grazzi għall-element. Kasti għall-instructor. Jotti għaj minn wassala, san, normali. L-instructor, kati għall-instructor. Dal-kaslom minn missirja xi ħasru ma l-ektar Mela, għanna il-kantant Prim Ben ħajkantalek diska u inti kif jieqaf titkompli inti. Tajjeb? Tlaqna. Ben, kollox fidejk. Another turning point, a fork stuck in the road. Time grabs you by the wrist, directs you where to go. So make the best of this test and don't ask why. It's not a question but a lesson that in time is something unpredictable. In the end is right. Ej, no way, min jistjafjejna, min jaffjejna? Ollu subajkom jek ta' fuqa. Hey, sisa, Bradley. Go Bradley. Go Bradley kakija. Bradley, ix għallu għonna I hope you have the time. I hope you have the time of your life. Kompli, Ben, kompli! So take this photograph and still frames in your mind. Hanging on a shelf and in good health and in good time. Tattoos and memories and dead skin on a trial. For what it's worth, it was worth all the while. It's something unpredictable. In the end is right. Hope you had the time of your life. ċabċipa minn għantin skolla ta' Zoom lil-Ben. ċabpolo. Kerstin, tox tinkwieta, sa' ma tiġi għal-licenzja rrepulek dal-20 euro. Tħodu xinkweta u fadalli bil-rata li għaddeja jiena. Bradley, inti r-rebbieħ ta' 20 euro voucher grazzi għall-enemet, disa nikkuntatjaw kaħħa. Ibatinna fuq 9979799 għidinna l-irbaħt. Ċikin, inti memx għalfej. Inti rbaħt, ċikin nafuk li l-ek. Inselmu, Patrick, għandek il-birthday s-sibt, inkelmu k-sibt. Aħna nselmu l-nis kolla ta' Zoom, skużana jek ma kellimnikom xkolla, imma tisdidu ħafna. Tajjeb, għada niprofaw inkelmu l-nis ora, hello Charlene, insomma u l-oħrajn kolla, u aħna. Għanajdula, good night. Signori, nirringrazzjaw l-sponsors, sar il-ħin. Nirringrazzjaw l-sponsors tagħna fosthom Enemet. Thank you ħafna tal-li temnu fina. Go Mattress Collection ta' daw is-sodot li ċċaqlqu. Top Socks tal-kalzetti ġej bis-sors tal-purtieri. Insomma, grazzi sinjuri tal-li għal darbora naqattu magħna l-lejla. Għada ħanitkellmu dwar it-teleseries, sinjuri. Preparaw l-aqwa teleseries li tħobbu taraw. Għada ħajkonna magħna lil Ryan u lil Ġozmar illi xaħat minnhom iħobb il-series u xaħat liha. Għanna l-Valentina Rossi li iffissata fuq il-seriesis, un-bat ħajkonna il-Mikallef dawk ta' żmien il-Firelight. Għada, kolla maħna. Grazzi.
Programmi beġġejja. Inselmilkom il-lejli tajjeb inħobbukom u oqodu. Insomma, mlarta ukoll. Oqodu id-dar ħbib tagħna, oqodu id-dar u meta timxu mxu fuq ix-xelluk. Ciao! U da biex ngħidu grazzi proset minn ħareġ dal-video vera sabiħ. Grazzi lil kull min qed jagħti servizz lill-poplu f'dawn iż-żminijiet. Insellmulkom. Lejli tajjeb. Guys, please stay home and take this to the nurses. I love you so much. Nixtieq li minn qalbi ngħid grazzi kbira lill-korp dixxiplinarju u lil kull min jaħdem fil-qasam tas-saħħa u servizzi pubbliċi għall kontribuzzjoni li qed jagħtu bħalissa f'din is-sitwazzjoni. Ejja flimkien ħaddu minnha f'ċ-ġid u nirringrazzjaw minn hawnhekk il-dawk kollha biex ħansemmi minn huma li qegħdin iħabtu wiċċhom kuljum ma' pazjenti mal-mard. Grazie, doctor. I love you. Nixtiequ nirringrazzjaw lil dawk in-nies kollha li qegħdin jaħdmu qabel COVID-19 sabiex din il-marda ma tixxenix. To all the doctors and all the nurses and everybody involved in the healthcare and everyone involved giving us a good job in Malta with this coronavirus situation. We love you all. The job you're doing now is thankless and we appreciate everything you're putting in. We will keep you in our thoughts and prayers as well as your families. Mela, sinjuri, il-video maħriċ ħajħoroġ issimma. Skużawna, kanna problema żgħira teknika, dan huwa video maħdum apposta biex jirringrazzja lil dawk in-nies kollha li ħadmu u għadhom jaħdmu għalina biex żommu l-virus il-bot. Guys, please stay home and take this to the nurses. I love you so much. Nixtieq li minn qalbi ngħid grazzi kbira lill-korp dixxiplinarju u lil kull min jaħdem fil-qasam tas-saħħa u servizzi pubbliċi għall kontribuzzjoni li qed jagħtu bħalissa f'din is-sitwazzjoni. Ejja flimkien ħaddu minnha f'ċ-ġid u nirringrazzjaw minn hawnhekk il-dawk kollha biex ħansemmi minn huma li qegħdin iħabtu wiċċhom kuljum ma' pazjenti mal-mard. Grazie, doctor. I love you. Nixtiequ nirringrazzjaw lil dawk in-nies kollha li qegħdin jaħdmu qabel COVID-19 sabiex din il-marda ma tixxenix. To all the doctors and all the nurses and everybody involved in the healthcare and everyone involved giving us a good job in Malta with this coronavirus situation. We love you all. The job you're doing now is thankless and we appreciate everything you're putting in. We will keep you in our thoughts and prayers as well as your families. Grazie.